Bullies u nies li jagħtu fastidju jużaw dawn l-għodot ta' intimidazzjoni sabiex iġallu lil vittmi tagħhom iħossuhom insinifikanti u bla saħħa. Hekk saħqet iċ-chairperson tal-Konfederazzjoni Maltija l-Organizzazzjoni tan-Nisa Lorraine Spiteri li f'post li tellet fuq Facebook qalet li tajjar mara bħala prostituta jew aħba jew kwalunkwe isem sesswali ieħor jirrifletti suġġerimenti li l-mara għandha tkun iddominata mir-raġel u sabiex issir ħsara lill-integrità tal-mara. Dan qalet b'reazzjoni għal mod kif Godfrey Leone Ganado permezz tal-avukat mill-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Andrew Borg Cardona prova jiġġustifika l-offiża tiegħu fil-konfront tas-segretarju parlamentari Rosien Kutajjar li kien għajjar prostituta. However, ħamalli prostitutes and call girls have the right to be represented in Parliament, kien kiteb Godfrey Leone Ganado fil-konfront ta' Rosien Kutajjar. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello l-ħamis filgħodu, Andrew Borg Cardona qal li dan l-insult għamel Rosien Kutajjar aktar popolari u m'għandix għalfejn tħossha malafamata. Il-Kummissarju għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza Rini Lajviera stqarret kif fir-riċerka li saret mill-Kunsill Ewropew dwar il-fastidju sesswali li affaċċjaw persuni fil-politika instab li 58% tan-nisa fil-politika li għandhom anqas minn 40 sena qalu li ġew iffastidjati sesswalment anke permezz ta' dan it-tip ta' tgħajjir. Terz minn daw in-nisa qalu li mhux se jibqgħu iktar fil-politika għaliex sabuha wisq li tittiffaċċja dawn l-affarijiet għax finalment għaliex għandek tiffaċċja dawn meta inti qed tagħmel xogħolok għax hekk inti qiegħda fil-politika inti dawn huwa xogħolok. Spjegat kif fil-waqt li pajjiżna qiegħed iħejjer riforma sabiex jiżdiedu n-nisa fil-politika, wieħed irid joqgħod attent li bl-aġir tiegħu ma jkunx qiegħed ibiegħed aktar lil mara minn dan il-qasam. Aħna diġà għandna sitwazzjoni fejn ftit għandna nisa fil-politika u qed naħdmu biex indaħlu riforma biex nżidu n-nisa, allura rridu noqogħdu attenti illi da n-nisa ninkoraġġuhom biex jidħlu fil-politika, mhux intuhom ambjent diffiċli ta' fastidju li dak li jkun jgħidlek mela jiena għalfejn jindieħla, jien ma mmur imkien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.